Il-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet jiżvela d-dettalji ta' tnaqqis ta' 7 miljun euro u nofs fil-budget tal-edukazzjoni. Il-kelliem ewlien Laburista Evarist Bartolo qal li dan it-tnaqqis se jaffurtwa l-aktar lill-Università li se tara l-budget tagħha jonqos b'2 miljun euro. It-tnaqqis se jaffettwa wkoll drastikament l-iskejjel tal-Knisja fejn il-fondi li jirċievu mingħand il-Gvern se jonqsu b'1 euro. Evarist Bartolo tal-lista sħiħa ta' programmi, fondi u inizjattivi edukattivi li jintużaw l-aktar minn tfal vulnerabbli li se jaraw il-baġit tagħhom imnaqqas. Dawn il-programmi huma ntiżi għal tfal li ma jafux jiktbu u jaqraw, kif ukoll tfal li jibgħatu minn kundizzjonijiet bħad-diżleksja. Il-kelliem ewlien Laburista żvela wkoll id-dettalji ta' email li fija l-għalliema fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi kienu informati li l-baġit tagħhom kien se jonqos b'5%. B'dan it-tnaqqis il-kuntatt bejn l-għalliema u l-istudenti se jkun qed jonqos minn 45 minuta għal 30 minuta. Il-kelliem Laburista u Bonnici qal li apparti tnaqqis ta' 2 miljun euro mill-baġit tal-Università se jonqsu wkoll il-fondi tal-MCAST b'770,000 euro u anke l-fondi tal-Junior College b'430 euro. Owen Bonnici refera wkoll għat tnaqqis ta' 100,000 euro mill-istipendji tal-istudenti u akkuża lill gvern b'diżonestà meta fl-istess żmien li kien qed jippjana dan it-tnaqqis beda jxerret il-gidba li l-Gvern Laburista jnaqqas l-istipendji. Sadanettant, Evarist Bartolo żvela ittra li ntbagħtet mill-Ministeru ta' Tonio Fenek lill-Ministri kollha fis-6 ta' Jannar li għadda. Minn din l-ittra jirriżulta fost l-oħrajn li tnaqqis kellu jidħol fis-seħħ minnu fih. Tonio Fenek jinsisti li l-ebda ministeru jew entità ma kellha teċċedi l-budget kif huwa rivetut bit-tnaqqis. Il-Ministeru tal-Finanzi jattribwixxi din id-deċiżjoni għal dawk li ddeskriva bħala żviluppi fis-settur tal-finanzi pubbliċi. Dwar din ir-raġuni li għaliha l-Gvern iddeċida li jnaqqas il-budget tiegħu b'40 miljun euro sal-lum kien għadu ma qal xejn.